Ir-Radju tal-Università jippreżenta Tisqifa għall-għana tagħna, intervisti mal-għannejja u daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop. Insemmilkom. Illum ħajkonna intervista speċjali għaliex naħseb li kom tistaqsulkom infuskom wara dawn is-27 program u barra tal-midja tiġu 28 li smajtu imma dal-ftuħ u dal-eluq. Min qiegħed idoqqu? U sewwa sew illum ħajkonna intervista ma' dal-bniedem li nistgħu ngħidu anke bla ma trid jidħol f'qalbek minħabba l-ġmiel ta' prejjem li jdoqilna. Magħna sewwa sew lil Gianni Borg. Magħruf sewwa fost il-kitaristi u fost l-għannejja bħala Gianni Borg il-Grixu. Natik merba, Ġan, ħad gost ħafna li aċċettajt l-istedina tagħna ħalli nitkellmu fuq il-karriera twila tiegħek. Żgur li s-semmija tagħna mhux biss jieħdu gost, kull darba jiftakru fik li nisimgħu l-ftuħ u l-eluq ta' dal-programm, imma nafu ċerti li s-semmija kbar li qed ikollna bl-internet madwar id-dinja kollha, speċjalment sħabna tal-Awstralja u pajjiżi oħra. Żgur għandek ħafna ħbieb hemmhekk, anke naf għandek qrabatek hemmhekk, u allura jieħdu gost jisimgħuk u jitgħallmu ħafna minn għandek. Għax ta' bilħaq, ħafna mill-kitaristi tal-lum għandhom bżonn jitalmu minn għandek, daw il-prejjem tal-għaġeb li ħan nisimgħu. Mela Ġan, kemm għandek żmien illum? Issa llum għalaqt is-76 surġu. Alla, ġifieri ngħidu aħna din nirrekordjaw Diċembru tal-1999 u allura meta jinstema tal-programm is-sena dieħla tkun kważi wasal biex talaq. Is-sena l-oħra saw sebgħin. Mela dak alla jgħid. Issa, inti fejn twelid? Jien twelid ħar ommi. Sewwa, ħar ommi ma naħa. Ħarmi fej San Bastian, però ma met San Giorgio. Sewwa, għax jiena naħseb dak iż-żmien. Se ngħidlek eżatt, kienet għadha mhix parroċċa. U allura l-interess tiegħek fil-kitarra beda bil-familja? Kien hemm xi ħadd minn niesek? Ejwa, propja jiena leħ fil-missier kien idoq. X'kien jismu missierek Ġan? Kien jismu Wenzu. Sewwa. Kien idoq il-kitarra insomma ma tafx int u jien kelli ħuti leħ fihom jannu. Minu taġġiex, l-ewwel tħadd fihom, meta ngħidu idoq missier, dak bludit mhux veru. Bludit ejwa. Sewwa. U meta ngħidu idoq il-kitarra u xtra qatt qallek minn fejn ġaba din. La jien kont żgħir u kont żgħir. Ma tiftakarx. Ma niftakarx minn fejn ġaba, però niftakar li kien idoqqu. Sewwa. U qed tgħidlu mbagħad li għandek kienu jannu, ħutek? Ħutek kienu jannu. Sewwa. Għax kien iġalhom jannu, u insomma ma tafx. Kien ħajjarhom. Kien ħajjarhom biex jannu, aħna kollha dilettanti tal-għana. Kemm kontu waħda? Kollha. Kemm kontu waħda? Aħna propja konna 8. Sewwa. Imma issa baqa' 2 jiena u ħija. Bżax imma daw. Ma tafx int. Imma daw li kienu jannu. Li kienu jannu waħda milli li mietet. Sewwa. Ila forsi sena. Sewwa. Jisimha Vetor. Sewwa. U l-oħra kien jisimha Gawdenza. Sewwa. Ila li mietet ukoll miskina. Sewwa. Kienu jannu tnejju, insomma jannu. Għana vordi ta' fuq il-banju ngħidulu għana. Għana l-antik. Għana l-antik ma' Sewwa. U imbagħad ikka qegħdin ngħidu anke n-nanniet kienu jannu. In-nanniet jiena niftakhom ftit imma. Imma msier ħfilu insomma u jgħid. Sewwa. Li kellu insomma ommu ta' anni, Mr. Janni, insomma jiena ma nafhomx dawk. Nafhom xejn waħda fuq għax jien kun żgħir. Biss missier li ħfilu meta kellu 38 sena miet. Sewwa. Kien żgħir. U jiena ma speċi laħaq dakrek biex titgħallem u ddoq il-kitarra. Le, jiena kont ma nixitnej l-ewwel hemm. Għandu wkoll kont? Ta' żgħir, ta' tefer żgħir. Sewwa. U insomma kien iġanni nanni. Spiritu pront? Ma kum ta' għenżaj ma kolx jisħi, għazzajr. Ma tistħiġ. U ħana konna għodu l-ormi u koll. Spiritu pront kun ma kontanni? Spiritu pront, insomma, kon nisma xie wahda ma ntħuti. Nitallima u nannija. Iġi tal-banju u koll. Tatfallu kont. Ekku. Għalma l-banju għaspiskaturna, insomma kont. Insomma. Batlajna għodu l-ħamru. Ħamrun li ma naħa. Il-ħamru Santa Vendera. Iġi tali jinti. Ġifiri għedin għedun naħa. Santa Vendera, pro. Bejn isu Santa Vendera u l-ħamru. Jiftemu. Faċċata Santa Vendera l-ħarja. Fil-faċċata tal-Knisja, il-kbija tal-ħamru nix veru. Le, deka. Noqdu l-fuq minna ħafna. Sewa. Fuħda mit-toroq tal-ġu. Pero jindem, u fer Knisja ta' Sengħi. Sewa. U kemm ili kemm issa toqgħod Santa Vendera?
Issa Santa Vendra naħseb mill-inqas indi 66 sena. Sewa, 10 Għax snin. meta 13 sen jew 9. Sewa, Bej wieħed jew qed ngħidlek u biżgħat. sewa. Sissa moħħi għadu daqsxejn insomma. Issa allura inti meta tiftakar l-interess, inti ta' jettinna, meta l-interess. Insomma nanni xi waħdu l-ewwel. Ija, lek, ma l-interess fil-kitarra, kif beda? Ma jfissirx għandna jew. Le, zu, għandek raġun sew tajt. Ma l-interess fil-kitarra issa, għax. L-interess fil-kitarra għandek raġun tajlijek sewwa tajt. U jiena, per eżempju, peress il-missieri għal Afrika doq, jien kont immur profan doq xi daqsxejn. Sawa. Ma kienx ħallini. Bis-serqa ma kont mur. Ejwa, ħabba xi kordi. Dak iż-żmien li qed ngħidlek jien ta' xi 67 sen ilu ta' kont tifel għadni. Insomma kont dettant mill-ewwel minn dejjem u dik kien jagħmilha fuq il-garderoba għadna niftakar u meta kien jitlaq il-barra kont naħodha ftit. Tipprova. Ommi għall-affarijiet wkoll kienet tgħidli kien ġie missierek jagħmel għalik. Speċi bdiet tiddoqqa blejra mela. Blejra bdejn doqqa u bħajba juda. Għax dik qiegħda ġo fija. Tajjeb. U speċi mill-bidu hekk bdejt interessa ruħek fil-prejem jew takkompanja? Il-prejem bsin domt biex tallimtom. Għax imbagħad jiena pereżempju biex ngħidu hekk pereżempju konna noqogħdu Santa Vendra il-ħamrun hemmhekk kien hawn bil-ħanut jgħidu l-gaxo. Sewa. U kombinazzjoni uħt iż-żewġet hemm it-tifel tiegħu. X'kien jismu dal-gaxo? Kien jismu Karmlu. Sewa, sewa. U kun jomu? Kull jum Bartolo. Sewa. U uħti miż-żewġet tifla tiegħu kien jismu ċensu u t-tnejn u anke ju Karmlu miskin. Kollha l-aħfar Sewa. Insomma kont nitgħallem minn doq hemmhekk kien ikollu kitarra xu kien janni wkoll. Kien direttant tal-għana. Il-gaxo kien janni. Kien janni direttant, kien hob ta' ċelja. Insomma kien hob jagħmel dal-affarijiet. Per eżempju xi faċċi għanja spirtu pront minn ta' Marwel ċelja. Fimtek. U jiena kont insomma kuljum. Għax jien kuljum kont imur daqqa nixtilu, daqqa mullu bil-kafe, nagħti n-nies. Jiġifieri inti bħala tifel la Kont tifel żgur. Alla skola ma kontx tmur. Sorry? Skola ma kontx tmur. Qatt ma mor skola jien. Qatt ma mor sejja skola. Nafs kejjel ta' Malta kollha. Ġan, jiena mhux ħanejlek għamet ħażin ma ħanejlek imbirek alla għal-prejem li doq. Le, thank you. Ma smajtum ġeġa għandek raġun. Smajtom. U jien xabbawni ta' ħanejlek. Ħażin ma. Insomma, u peress li jena kont ħanut, daqqa ma nixtilu, daqqa jek, nisomma janni. Jena ħobba l-keterra, u kont nedlu għall-mili da xej għada jen karm. U kun jurini xaħġa xela, do, fa, insomma l-għole. Imbak kombinazzjoni kien għujet mill-belt. Toni zgur jismu, u ma nafxu kusse jizbaljenta, jajdu l-ottore. Insomma dana ottore kien jieġi do, emmi do tajjeb. Insejt minuta, għara kħalbilu. Ma ġaxej. Biex ma ntawlu wiex, da ottore jaqbat il-ketara minn marħajt, tkun imdangla. Dak iż-żmien idu ngħidulhom is-semmija l-kitarri, mhux il-kitarrista kien joħodha, kien isiba lesta. Kien isiba lesta. Ħanut, proset. Ma konux għodu magħna. Ekku. Mhux jien huma dak issa llum naf xi ġifieri. Kien jaqbad il-kitar meta jiġi jħobba lata jew fl-xkol immanata dak iż-żmien. Insomma, okej, jaqbad il-kitar jqogħdu doq. U jien kont nisimgħu, jien ħobb ġin nisimgħu għax vidqu tajjeb. Sewa. Mbagħad jgħidlu inti drittant sewwa milli tidderġ dejja. Għatlu ju dilettant qabbes Karmlu, għallu dan jishtiq jitgħallem, għallu ma jena mill-li naf nisnorieħ. Sawa. Qabbes u għallu jena dament li nġu norieħ, xittifel irrit. Beda jgħalmek mela? Beda jgħallimni, biex ftit, beda jgħallim ħafna. Sawa. Insomma, kem jiflaħ muħi ju nitgħallem. Sawa. Dan biex mill irrit jien, imma muħi permetta li nitgħallem ftit. Sawa. Insomma bqajnek, imma ma baqax iġimbat. Sawa. Għaxen bat jisu id-dajja jurini kull-jum, jenek nifim għallumu. Tibżax. Kem dum jgħallimni. Ġan, ħallini fuq daqxejna u ħallisimaw ftit mill-prejem tijak. Unkomplu wara li dana. Kif joġbok, kelmek, ħallisimaw daqxej wahda, silta, jek joġbok, minn mill-prejem ta' Ġanni.
Hemmhekk ġan proset l-ewwel ħaġa, ngħidlek proset fisem is-semmija tagħna, żgur li s'issa f'dis-sensiela qatt ma smajna prejjem letteral mimlijin daqsdaw. Issa l-ewwel ħaġa, smajna żewġ siltiet. L-ewwel silta qegħdilna x'isimha. Dikka jisimha għaj meżaq kemm saħat. Sewa. Minn dejjem ndaqqu għadi aħna. Iva, iva. U t-tieni silta? It-tieni soli trasportati għajdulu. Sewa. Issa qabel ngħidu x'inhu, ħalli naraw mi qiegħed idoq miegħek. Inti l-prim kitarista hawnhekk. L-ewwel waħda. Mi kien tidoq. Daka għamel biċċa waħed kollox. Waħed kollox. Kollox waħed. Issa tittejdilna is-semija tagħna żgur mhux sejmlu. Però jiena naħilfilkom li da qed jgħid Ġanni bħalissa huwa 100% veru. Ejdilna, xiġifieri inti, meta suppost tliet kitarristi is-soltu jdoqqu il-prejjem, ġifi kollok wieħed prim gitarrista u tnejn jakkumpanjaw. Miżejjament, forsi jkollu wieħed so. Issa inti qed tgħidilna li tliet kitarri daqithom f'waħda. Xiġifieri? Le, sorry, ta' Lej qed ngħid xifuna n-nies. Tliet kitarri ma kontx. Jiena kont indoq waħdi. Għajdilna kif. Kitarra waħda. Għajdilna kif. Però għamilta f'darbtej. Għajdilna kif imma. Għamilta l-ewwel kumpanjajt. Sewa. Imbagħad għamilta prim. Għada għajt il-prim. Kollox waħdi. Fil-waqt li għaddej, qed tirrekordja. Li kelli gazzett ieħor ukoll. Sewa, sewa. U jiena mbagħad irrekordjajtu. Sewa. Għamel dawk insomma forsi dik il-minuta. Sewa. Biex ma jkunx vojt. Mbagħad għamilna s-sol kordat warah, s-sol trasportat warah. Sewa, tajjeb. Imma pliħor ġi kompanja. Sa fit-tieni silta. Sewa. Tieni silta kien jisimha d-dowxek. Le, sol trasportat. Sol trasportat, issa. Sol trasportat, me qed jakkompanja kemmek. Hemmhekk qed jikkumpanja Miru Sultana u Ġanni Paċ. Dawna Alla jaffilhom ukoll veru. Le. Għadhom ħajjen daw. Mela skużawni. Dawk iżgħar minni. Sewa. Insomma, missieru però waqt tajt inti, wieħed minnhom Ġanni Taċoq. Daka miskin baj veru. Daka għallimni kolli li ta' imma insomma kon għandu fl-imkienu. Issa nitkellmu fuq dak il-bżax. Tajjeb, issa inti qoqgħod tgħidli li fit-tieni silta hemmhekk fuq il-kadenzi. Tix tfissirna daqsxejn waħda daw il-kadenzi fis-sol trasportat kif daqqiethom. Ħanajdlek għax jiena nħobb nieħu pereżempju perċin nismagħhom l-għannejja jgħannu. Tajjeb. U għad ħanagħmilha bħalhom ukoll. Xiġifieri bħalhom? Għadanċa għandi waħda mek forsi inti tifhimhu forsi ma tifhimiex. Għamilta bħas-soltu. Iva. Li nagħmlu aħna s-soltu tagħna dik. Bħala kitarista waħdek. Kitarista nkunu bejt lieta wkoll. Eżatt. U di l-għadanċa l-għamilt propjanja kif jispiċċawha. Sewa. Dik jgħidu jien ma nafx eżatt tu. Jgħidu għadanċa sabiħa. Sewa. U jiena għamilt il-melodija tagħha. Sewa. U jiena nsibha dik għax jiena ndoq il-karzonetti wkollu. Tajjeb. U dik nsiba ħafifa għalija jien. Sewa. Imbagħad fl-oħrajn ma għamilthomx hekk. Fl-oħrajn varjajthom mod ieħor, imbagħad tisemmu waqt tisma'hom. Iva, tibżax. Iktar qudiem inti. Issa qabel inkomplu fuq ħajtek. Ejdin daqsxejn waħda xiġifieri meta ngħid sol trasportat. Għax din mistoqsija li qegħdin jgħidu żgur is-semja tagħna. Xiġifieri dan? Għax il-biċċa kbira ta' kważi ngħidlek 100% li jħobbu s-sol trasportat. Għax is-sol trasportat il-prima tkun imniżla. U s-sesta tkun imtalla. Qed tal-kordi inti? Għal-kordi. Sewa. U meta il-prima tkun imniżla ngħidu trasportata iktar ħafifa u għax ma tirfess ħafna. Sewa. Ma tirfess jiġifieri ma tmiss. Ma tirfess jiġifieri ma tmiss. Ma tmiss. Sewa. Għax tiġi pereżempju ħafifa. U s-solo kurdat kontra. Is-solo kurdat prima tal-laħa. U s-sesta tniżilha. Issa medoq il-mużga dak jgħidulu sol naturali. U għana jgħidulu sol kurdat. Fimtek. Sol maġġore fordieri. Issa da sol trasportat. Ġifieri min jifhem il-mużga sewwa, inti ma nafx tifhimix. Sewa. U rajt sur Ġorġ. Ma nafx tifhimix. Imma min jafhem il-mużga jafx ngħid. Jifhem x'intajt iva. Ġifieri dana meta aħna nagħmluha kurdata, jiġi maġġore, ġifieri kurdat. Dak ikun ton oli iktar minn trasportat. Ton, ġifieri ġixxasti. Mhix jgħidu trasportat, minn trasportat għal kurdar, hemm differenza ħafna. Mhix xemx għal dik ix-xeta l-għamlet. Hemm differenza, imma meta taqbad tirfes kull taf. Tajdana mhux xejn, imma meta tisimgħu u tħaddam is-swaba tajt hemm id-differenza hu. Sawa. Issa, l-ewwel qegħdin nitkellmu qabel smajna kużux melodiji żbieħ tiegħek fuq min kien qed jgħalmek kien dak tal-belt, Daka Toni bħalissa. Ottorea. Sewa. Issa mbagħad wara x'ġara biex inti komplejt. Daka waqaf jiġi għalmek. Mawx għalik, eżatt. X'ġara mbagħad? Eżatt, tajt Sur Ġorġ. X'ġara mbagħad? Għax imbagħad dak id-dejja. Sewa.
id-dajja narġa' ngħidilek forsi għedtilek fil-bidu. Tajjeb. Id-dajja jgħallimni lema ġiġi tar id-dajja u. Tibżax. U jien kull darba kont noħodlu rasu dik fini. Di urieli. Kont speċi moħħokem. Moħħi nitgħallimha u. Tajjeb. Insomma, biex ma ntawlih ma ġiġi iktar. Bakkin jiġi wieħed jismu ċensu perit wallahi fil-lum għadu xaj minn ħar olmi u koll. Sawa. Razza taħħom dirt tal-għana kolla ta' Iva. Għax jena ma t-tifel taħuħ, kon għandu fil-lukandi u koll. Tajjeb. Jismu Anġlu. Iva. Kulħat jafu li jismawni dirtanti tal-għana u tal-keterri. Jafu għalmi għetnajt. Keterri tajjeb. Anġlu per-litru. Tajjeb. Insomma konna nduqqu fil-lukanda jena u. Konna nduqqu buġebba. Il-Fortuna Hotel. Insomma, daw l-affarijiet u. Tajjeb. U bakkin hemm tijuħ ċensu. Tajjeb. Kontu mmur mew induq. Kien hemm darba miegħi Karmu Fantin, forsi somma mażommanti. Joqgħod ħal-qormi. Ekku, s-saħħa. Għalli morru nikkumpanja ġan, il-ċensu. Ma Pawlu Sejkar għad niftakar, konna monna xalata, insomma, monna lej bahar ċaqsan kor bahar. Insomma, u kumpanja jena u ċensu, konna zar, jena u Karmu. L-ċensu, għax ċensu kien dirittan sewa tal-prejem, u għandi ħafna minnu prejem jenu, biex l-diskors ekkun. Dak kien sifra walla fil-lumiet. Mela da pelliru u kol kien jgħalmek. Kien jgħallimni, zgu. Ma mux prejem ta' xkien jgħalmu mela. Jgħalmini kumpanja, mbaħt blejra ma tafxent illu, maħda. Is-sena kolla miegħu titgħallem. Sawa. Ma kien hemm xi ħadd ieħor li jgħalmek pereżempju, kien hemm xi ħadd ieħor? Kien hemm mhix jgħallimni, għax imbagħad konna kont imur għand Giuseppe Taċoqjen. Sawa. Alla fil-lum għadu xaj. Sawa. U kont ndoq miegħu jien ikkumpanja jiena u t-tifel tiegħu. Sawa. U tisma' llum tisma' għadu kien iħobb is-sor kurdat, kien iħobb għallana l-bom liża fil-oli bil-waħda bit-tnej. Sawa. Tifhem u anki spiritu prontu għandna ndoqgħu. Jien kont nikkumpanja lilu iktar, kont inti dritta bil-Malti. U fl-istess ħin inti qed tixrob dak qed idoq. Da żgur mhix ħafna iwa, xi ħaġa minn erba' forsi noqogħdu waħda. Tajjeb. Issa ħalli nitkellmu mbagħad fuq id-daq tagħkom għax id-daq mhux fil-ħanut isir biss. Da żgur kollum kien. Sawa. Ejdina xi waħda xi ġifi dal-kullum kien. Fej. Kullum kien aħna jiena Italija kont immur baħaċċa għall-ewwel meta kont żgħir. San Porba. Tajt kon żgħir kon żgħir imbagħad. 15 sena so. 18 sena imbagħad. U 18 sena mhux kbiru. U kont titgħallem xi ħaġa. Kont titgħallem xerba prejem ma' Pawlu Sejkel. Dak kien janni kejdlim xi mmorru San Porba. U ma kellu ħadd ma jdoqlu kollu jien. Biżejjed u għalih. Imbagħad forsi xi ħadd jorntielu, jibdu ftit. Aħna tasmu bejnietkom speċi. Kont mor San Porba, il-Busket. Assodhom il-Busket kemm mortin. Tiftakru ġifieri meta beda mbagħad il-qudiem il-konkors tal-għana il-Busket. Ejwa, u kont darba ħadd l-ewwel ukoll hemm jien. Ejja tajjeb. Ma tiftakarx meta. Għandi karta ħadd Insomma, dak kelli kumpanjani hemm jiena għadni niftakar ħuda li qed ngħidlek ċensu fil-litru. George ismu, ma għadux ħajlaqqas miskin. U ċertu għed Fredu tal-Irish. Kien jikkumpanjani u il-Busket dikinar. Insomma, kumpanjani ftit l-ewwel hemm. George miskin ma tarħaqx jikkumpanjani ħafna, għax miet miskin għalli għaffillu. Mela, kont tmorru l-Busket edna. Għajjenza. Sawa. U t-torri ta' xajra. U l-melliħa. Fil-festi dawla fil konna mmorru. Iżda tisem il-festi kon sansik fuqhom. Fil-ma festi liktar, baga tal-Busket? Fil-feti għalli konna mmorru l-melliħa. Dax kienu jgħamlu hemmhekk? Kienu jgħamlu. Jgħamlu spiritu pront la Borniza. Iktar Pawlu Sejker kien jitla. Konsanaj li kienu. Miex jinsa xħin, per eżempju, kienu jidumu. Speċjalment Pawlu. Għanna konna ġeli kien ċampilli. Jgħid l-isma l-lum ħana talaw il-melliħa. Ħana talaw għalik. Konna jgħin kon zaħi kontu muru. Konna nintaqawem. Fej insomma dik it-talla għana taraċem. U konna ndaqawem, ma ġeli għamena sa fil-għodwam, sa? Għed t-sawġi fil-4 sa 5 fil-għodwam. Miex kont ndaq wahdeta. Jiġu sħabi, nċadru xurxin, seja. Sawa. Issa ħanit kemm naqxu għadda fuq l-għanna jahbib tijek. Għax inti żgur għandek ħafna tifkiriet. U naħseb għan ispiċaw qatt, kim bdew. Ħanibdew minn Pawlu li għadek kif semmejt. Fuq Pawlu. L-ewwel darba li tqajt miegħu meta kien? L-ewwel darba li tqajt miegħu qed ngħidlek darba mort ndoq l-imsida. L-imsida fil-ħanut tiegħu? L-imsida kien joqgħod gżira hu l-ewwel darba.
U jiena konna kien wieħed jismu Karmnu ngħidulu tal-Buskottelli Bear Hops, illum jagħmel pastizzi l-msida, aħna użi l-isptar, għadu joqtem, illum għandu 93 sena, mhux 4. U konna nżlu insomma għandu ndoqqu. ċertu jiena wieħed jgħidulu x-xafar l-leli, Giuseppe l-Mqabbi, ngħidulu mek ma tafx int. Jiena kien jikkumpanjawni dak samba ndoq, u konna ma ndoqqu hemm fil-msida. U jien kont ndoq ftit, mhux ħafna ta' biex illum raffafna ta', imma insomma kont ndoq f'nix ħażin. U da Pawlu Sejker u Karmnu tal-Ħobs li qed ngħidlek jien, tal-Buskottelli. Kienu jgħannu flimkien, iktar jgħannu l-Obor Bliża, bit-tnej, kienu jgħannu t-nejta, u jien ndoqqilhom. Meta tgħid bit-tnejn, femmu laq xejn waħda. Bit-tnej pur dir għana l-Obor Bliża fil-għolja, ngħidu għana fil-għolja. L-Obor Bliża. Kellimna fuq għadi. Dak kien huwa bit-tnej. Ġifieri u hemm oħra b'waħda. Per eżempju ngħidu ħan nipprova għani, u l-oħra jgħidu ħan nara kif immur. Dik b'waħda. Insomma. Mela, il-Pawlu Sejker l-ewwel darba sir ta' fuq hawnhekk l-imsida. Kont nafu qabel Pawlu jien. Ma l-ewwel darba tqajt miegħu sa sejtek jiena. L-ewwel darba tqajt miegħu jiena minna li kellu ħanut il-Marsa li xatt u jiena peress missieri kien jdoq għalli ħfillu. Kienu jafu. Huwa mletu. Kienu jkunu huwa mletu. U missier li ħfillu kien idoqqilhom. Tinsixxat li jiena missier kien idoq. U jien kont nafhom ġar. U ħujtek kienu jgħannu ma' Pawlu wkoll, ma' Pawlu Sejker. Ħujtek jiġifieri il-bniet qed tgħid. Il-bniet kienu għannu miegħu. Jiġifieri Pawlu kien jiġi għandkom? Jew ma kien imorru? Kienu missier ħfillu kien idoq qed ngħid. Iva. U da Pawlu kien għandi tajjeb Pawlu kulħadd jafu. Ħujtek kienu għadhom jitalmu. U jgħannu xi waħda miegħu l-ewwel hemm. Ma din ngħidu Pawlu jiġi d-dar għandkom jew inkella? Le ma jiġi d-dar. Missier kien mullej San Forba. Jieħu l-ħutek miegħu. Joħodna miegħu kollha. Sew ftimna. Imbagħad Pawlu kien ikun hemm. U Pawlu kien dilettant ħafna għanni sewwa. U kien jarsaq leħ, idoqlu u jgħannu maħuti. Tajjeb. U għamlet, u jien daqqajtilhom il-daw ukoll, meta u nżajr, però kont nikkumpanjhom l-iktar. Sewwa. Għax imbabbejt nikberu. Tajjeb. U bqajt miegħu, anzi ma' Pawlu Sejker jien kont flaqda. Kont miegħu flaqda. Ejdina laqxa min ma jafx x'inhija di laqda, x'aqda jdi. Laqda konna pereżempju aħna fermajna min jaqbad imur mal-oħrajn eżempju. Oħrajn min huma? L-għanna l-oħrajn, konna għanna bejn. Għax kien hemm żewġ għaqdiet mela. Konna ġiex għaqdiet. Il-perċimes tal-għaqda tagħkom min kien? Aħna tal-għaqda tagħna kien Pawlu Sejker. U tal-oħrajn? Tal-oħrajn mhix għaqda kienet. Imorru ma min iridu, maħlulin dawk. Imorru ma min iridu. Mela għaqda l-isem. Għaqda l-isem. Però jiena kont nkun ma' Pawlu Sejker. Dak iż-żmien jgħidli pereżempju li biss kulħadd. Min iqabad huma jgħannem idoq ma' ħaddieħor jara 5 liri. Issa jiena weħelthom jien mill-ewwel 5 liri. Għalix, x'għamil? Għax jena kont mort għadni niftakar għand Karmnu tax-Xoltli, Karmenu tax-Xoltli, Zebuġġa ta' fej, pur Zebuġġa dik il-biċċa wiesem. Iva. Insomma, l-istrada, lejbu Zebuġġa propju. Iva. U insomma, pa' speċi bida jgħid li per eżempju jendoq u għaw u da, u li għarħajjenni u daqqejt. U samma Pawlu Sejker daqqejt emmek. Sirt il-ftajim. U għalli missew, għalli għajat fraqda ma nammort maħat jgħor. Għatlu sam, għal-kont id-daqt jindoq dijem l-istess, ma nistaw maħat. Għatlu sam militit, u għal ta' mistiri. U sepjasa sejka u għalom u għol. Għax għamil bħalek? Ija għamil bħali. U kien għet għalli għafilu jgħidu l-tuqqala u għalom u għol. Pero, il-tuqqala ma kienx għalom għal kollox, ta' għomlu. Imma jgħu ta' imma ġġar eżatt imma da. Biex, per eżempju, jkun hemm maġġi semmi għannejja. Iva. Per eżempju, jkun hemm 4 għannejjem jedu da xejn ġanna jgħidulhom le ma nistax għax qed ma' Pawlu. Senti, orra, dana daw affajt li għaddew. Minti ma taħsibx li damu mhux tajjeb li toqgħod torbot il-kitarrista jew il-għannej ma dakom għal ieħor. Das żgur, kien għarret il-libertà hu. U libertà. Il-libertà ħatta min jedli. Alla ħatta 5 liri. Għatlu ċaw għal-jum. Imma fl-istess ħin ukoll. Jiena peċir domati ieħor. Anke agost. Mela. Tal-għana wkoll u tal-prejja. Għax jena akrajta għannejda, għejtlu li t-nara li għol ndoqlu kol. Sawa, u fl-istess ħin. Nuħu peċir kollu. Eżad, dak li nejdu anke l-udjenza. Mela, jgħidu għostu kol. Mxek. Issa, ħan nisimaw għax nitkellmu ħafna, is-silta sabiħa tiegħek Do Maggiore.
Mela, hemmhekk ġamme qed idoqlok hawnhekk. Hawnhekk kumpanija nimiru sultana biss, jienu biex keter biss. Xorta ħażina ġan ikonna nieqfu għax il-programm il-ħin qafas, però tibżax nistiednek għall-programm tal-ġimgħa d-dieħla u nkomplu nitkellmu fuq il-karriera sabiħa tiegħek tad-daq tal-bejjem. Insemmikom. Smajtu Tisqifa għall-Lana tagħna. Intervisti mal-Annejja u d-Daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop.